L-ewwel kummenti tiegħek dwar dak li ġara fit-tmiem il-ġimgħa l-miżieb. Il-miżieb kellna operazzjoni pjuttost kbira, fejn fiha kellna ma' 6 vetturi, 20 persuna, kien hemm xi volontiera wkoll minn NGOs li jgħinuna u li kienu qegħdin jippruvaw jikkontrollaw in-nirien li ġraw il-miżieb. Fl-istess ħin ukoll kellna operazzjoni oħra għaddejja mdaqsa nħata Chadwick Lakes. Għawdex kien hemm diversi operazzjonijiet u affarijiet oħra bħal dar taqbad bil-Kirkara u garax ġewwa Għawdex ukoll. Kienu kollha għaddejjin fl-istess ħinijiet mal-Protezzjoni Ċivili laħqet ma' din id-domanda kollha. Kemm kellkom nies barra f'dak il-ħin li nqala dan l-inċident? Fejn jidħol il-miżieb kif semmejt kien hemm ammont ta' nies. Fejn jidħol il-Chadwick Lakes kien hemm mal-10 pumpiera ġiex uffiċjali, 4 fire engines u kien hemm ukoll NGOs fire engine tagħhom li kienu qegħdin jgħinuna hemmhekk ukoll. L-operazzjonijiet l-oħrajn kienu operazzjonijiet ta' fire engine u 6 min-nies imma kienu konklużi f'50 ħin. Però daw l-iktar li damu kien il-miżieb minnu nnifsu u anka iċ-Chadwick Lakes li jagħmel mal-4-5 sigħat għaddej. Nafu kemm dam il-miżieb u nafu l-ammont ta' siġar u affarijiet oħra li nħarqu tul dak il-ħin kollu. Sa nafu li kollox huwa kontrollat in-nar spiċċa. Forsi tgħidilna ftit kif irnexxilkom twaqfuh u forsi kif beda kollox u x'wassal biex intom waqaftuh. Wieħed irid iqis illi wara xitwa bħal din, ovvjament il-ħaxix kiber u kiber b'ammont sostanzjali, issa minħabba sħana jibda jinxef u allura jkun faċli ħafna illi jaqbad. Min-naħa tagħna il-pumpiera dejjem jattakkaw in-nirien jippruvaw jantiċipaw fejn se jkun in-nar fi ftit momenti u fi ftit minuti biex jippruvaw kemm jista' jkunu waqfuh fil-ħin. Però mhix faċli. L-ewwel ħaġa wieħed irid joqgħod attent minħabba s-saħħa u s-sigurtà tiegħu għaliex inti jekk inti tispiċċa fil-ħaxix tkun f'periklu inti stess. U barra minn hekk wieħed irid jara wkoll il-forza tar-riħ għaliex li jibda jiġri huwa li fejn qiegħed jaqbad bir-riħ stess jibdew itiru ġmamar tal-ħaxix stess u jqabbadlek warajk. U allura wieħed irid joqgħod attent ukoll li ma jispiċċax imdawwar minn kull naħa u jispiċċa jinħaraq huwa stess jew ġewwa stess kawża tad-duħan. Ikollna ngħidu wkoll li meta jintremew affarijiet li mhux suppost ikunu fil-lokal bħal tires, ġieli sibna canisters, il-pumpiera jkunu f'riskju huma stess u għalhekk jintlibes l-ekwipaġġament tagħna biex għaliex aħna ma nkunux nafu eżatt x'hemm x'qed jaqbad u nippruvaw dejjem nantiċipaw il-pożizzjoni tan-nar fi ftit minuti biex kemm jista' jkun nagħlquh u nwaqfuh milli jkompli jinfirex. Kif tista' tgħid dana mhux faċli, jiġifieri fil-każ tal-miżieb partikulari u anke fil-każ tan-nar li kien hemm Chadwick Lakes. Finijiet minnhom nkunu minn li tfejna din il-biċċa u mbagħad wara nirrealizzaw li diġà qabbiżna u qed jaqbad pereżempju 40 metru iktar il-bogħod minnek. Għalhekk intużaw anke drones biex jituna stampa ċara ta' x'ikun għaddej dak il-ħin u nippruvaw nirreaktjaw għal dak li jkun qed jiġri waqt in-nar. In-nar beda fi-11 ta' filgħodu u baqa' sejjer sa tard billejl. Ikollna ngħidu wkoll li saru xi operazzjonijiet matul il-lejl. Ovvjament bil-lejl ikollna naqsu l-effert li nkunu qegħdin nagħtu għaliex mhux faċli tiġri u taqbeż il-ħitan u titfi dawk in-nirien huwa perikolus ħafna għalik. Idu nfakru wkoll li l-art mhix li xejja hija post naturali ħanitkellmu hekk. U anke għal-fatt li nkunu qegħdin nużaw il-bwiets tagħna stess u l-ekwipaġġament tagħna ikonna ċertu toqol fuqna li ma jkunx faċli li wieħed jista' jiġri kemm irid minn barra sħana li semmejt iktar qabel. Fi żmien lilek tagħmel dan ix-xogħol, kif jikkumpara dan li ġara il-miżieb bħala kobor u forsi diffikultà li jħolqilkom biex jirnexxilkom tagħmlu xogħolkom? Bħal da żmien, speċjalment fil-bidu tal-istaġun dejjem ikollna daw it-tipi ta' nirien. Dan kien naħseb wieħed mill-ikbar lokalizzat f'post wieħed.
Però mhux l-ewwel darba li kellna daw it-tipi ta' interventi ma' Malta kollha. Illa li jibda jaqbad minn hemm daqqa jaqbad lek ħafna drabi aħna meta naraw li jkun beda minnaħa ta' triq biex niftehmu. Ġeneralment dejjem ikun hemm l-intervent tal-bniedem involut issa. Jekk hux forsi għax tkisser xi fliexkun u bil-ħin dan ikun sar lenti u biżmien jista' jaqbad il-ħaxix. Jekk hux xi ħadd tefa' sigarett, forsi anke mhux b'intenzjoni ma tefa' xi loqma ta' sigarett. Jekk hux ġieli kellna każi ta' nies li qabdu apposta wieħed irid jara. Imma ħafna drabi meta jibda min-naħa ta' triq dejjem ikun hemm intervent ta' bniedem. Issa, ftit ġimgħat xi ġimilu kellna bl-istess intensità nisu tal-bidu tal-istaġun, imma kien f'ħafna postijiet u allura stajna nikkontrollaw iktar faċli. Dit darba laqat il-masġar tal-Miżieb u anke ta' Chadwick Lakes b'intensità kbira u allura kien isu lokalizzat f'ġiex postijiet kbar fejn l-attività kienet konċentrata f'dawk il-postijiet ukoll. Però fl-istess ħin, pereżempju kien hemm grass fire ieħor kbir fil-witt ta' Ħall-Qormi, jiġifieri dawn huma xi ħaġa normali fis-sajf ikollna ħafna minnhom. Mhux normali nar bħal dak il-kobor fil-Miżieb ovvjament.